Il-kuntratt tal-Isptar St. Philips bejn il-Gvern u l-eks-President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli sar fi żmien fejn il-kumpanija tiffaċċja problemi finanzjarji kbar. Diversi kredituri spiċċaw jiġru wara flushom biex jitħallsu tas-servizzi jew materjal u oġġetti ta' natura medika li bjew lill-isptar. Biex jitħallsu dawn il-partijiet minn dawn id-djun fil-jiem li għaddew il-qorti qabdet ir-residenza ta' Frank Portelli f'San Pawl il-Baħar biex tinbih birkant. Il-beħ b'subbasta kien ġie pospost wara garanzija personali li t-tabib Frank Portelli qal illi għamel lill-kumpanija Charles de Giorgio Limited illi ser jitħallsu. Biex jitħallsu hemm ukoll ma' 28 ħaddiem li l-każ tagħhom spiċċa l-qorti minħabba ħlasijiet ta' pagi u arretrati dovuti lilhom. Fil-Parlament il-Ministru Chris Said ikkonferma li minħabba l-problemi finanzjarji li għandu dal-isptar mis-sena 2008 d-Dipartiment tar Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjiegi irċieva 36 każ ta' ħaddiema illi kienu dovuti l-pagi. F'mistoqsija oħra li Obrinkat staqsa lill-Ministru tal-Finanzi kemm l-Isptar St. Philips kellu ħlasijiet pendenti kif ukoll xi jħallas ta' bolla, kontijiet tad-dawl u l-ilma, kif ukoll taxxi dovuti lill-Gvern. Tonio Fenek iżda ma weġibx din il-mistoqsija. Il-problemi finanzjarji marbuta mal-isptar tal-eks-President tal-Partit Nazzjonalista immorru lura snin. F'sentenza ta' April 2002 it-Tribunal Industrijali kondanna lill-isptar immexxi minn Frank Portelli ħallas is-somma t'2000 lira Maltin bħala kumpens għal tkeċċija inġusta li ma tkeċċija l-eks-President tal-Partit Nazzjonalista prova jiġġustifika għal iskontu dak iż-żmien l-isptar tant kien sejjer ħażin illi kienet jitlef il-fuq minn miljun lira Maltin fis-sena. F'każ ieħor li jmur lura s-sena 2003, il-qorti kkundannat 1120 lira Maltin talli sabet lill kumpanija ta' Frank Portelli ħatja li keċċiet infermiera li kienet fuq sick leave waqt fażi diffiċli u delikata tal-pregnancy tagħha. F'sentenza f'April tal-2006, it-Tribunal riċesab lil Frank Portelli u l-Golden Shepherd Group ħatja li terminaw l-impjieg ta' mara tqila oħra mingħajr raġuni biex minflok ipoġġiha self-employed. Bl-istess mod tribunal kien ikkundanna lill-istess Portelli wara li mingħajr avviż ta' xejn ittermina l-impjieg ta' persuna oħra biex jirreġistrah self-employed. Mhux magħruf x'kontijiet pendenti għandu Frank Portelli fuq l-isptar wara li fil-Parlament Tonio Fenek ikkonferma li l-kumpanija Golden Shepherd Group ma rreġistratx l-accounts finanzjarji tagħha mal-MFSA għas-snin 2007, 2008, 2009 u 2012.